PBS m'għandux jibqa' tal-gvern. Aħna nammorru lej il-modell Żvediż fejn ikollok foundation u dan ikun ta' dil-fundazzjoni. U dil-fundazzjoni trid tirrappreżenta interessi differenti fil-pajjiż. Ex-qar l-editur ta' Newsbook Father Joe Borch meta kien il-mistieden ta' George Vidal Zammit waqt il-programm Polis fuq Net Television. Joe Borch qal li x-xandir pubbliku ma jistax jibqa' notice board tal-Prim Ministru u tal-Gvern Laburista. Jekk il-gvern ma jkunx is-sit tax-xandir, u allura min qiegħed hemm mhux jafda jiddependi minn telefonata minn Kastilja. Tant li huwa qal li fl-istat li nsab fih il-PBS żgur ma jkunx qali li partit politiku jagħlaq il-medja tiegħu. Il-PBS hu żbilanċjat kif inhu. Ma tistax issemmi inti trid tkun miġnun partiti jgħidlek jien għandi television u radio nagħlqu. Dwar ġurnalista Defni Karwana Galizja, Father Joe Borch qal li x-xogħol tagħha kien influenti sabiex jiżdied il-ġurnaliżmu investigattiv f'pajjiżna. Fil-fatt huwa saħaq li hemm ħtieġa kbira biex il-ġurnaliżmu jsir ir-raba' pilastru tad-demokrazija. Riforma trid issir biex il-ġurnaliżmu jsir tassew ir-raba' pilastru tad-demokrazija, allura tiġa bdejna bl-ħmerijiet. U din biex issir il-politiċi jridu jkunu backseat. Father Joe Borch qal li xogħol il-qassis u l-bini tal-komunità fosthom anke bil-medja. Il-Knisja jippurta li l-kwalità tal-ħajja tal-bniedem tkun aħjar, għax il-bniedem mhux bijat Alla. Il-bniedem rid kollu l-akbar dinjità possibbli u kull fejn titmiss id-dinjità tal-bniedem f'ħafna forum, f'ħafna manieri, allura u obbligu tal-Knisja li titkellem u mhux titkellem biss taġixxi.